omana fl studio producer Rinit Siliadu. Kif ġej minn New York u xek? Le, għad nirtimur. Għad ek rritimur, rribaħt award? Iwa, f-tal-ITN Distribution Film Festival. ċenu għazati dan il-film festival u kif irna xilek terbaħ dan l-award għalli ma' produzzjoni tijak? Mela, dana sibtu minn fuq l-internet. Rajtu li u speċi interessanti u jipparteċipaw ħafna nies fih. Jagħmluh kull sena. Ġifieri kull sena jagħmlu dal-festival, sirt nafbih l-ewwel darba din is-sena, ma kontx nafbih qabel. U qed ħan ipprova. Issa din hija produzzjoni li kienet ispirata minn xi ħaġa xejn. Kelli daqsxejn issa fuq il-proġett. Kif beda u kif taħseb li wasalt għal dan il-level li minħabba fih? Fil-fat terbaħt l-award. Ara, il-ħolma tiegħi kienet dejjem li nagħmel xena ta' battalja fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija. Fejn il-Ġermaniżi u l-Amerikani jew l-Ingliżi l-alleati tagħhom. U dejjem xtaqt dik il-konfużjoni dejjem kont nimmaġina dik il-konfużjoni tax-xita tajni tir, panik tas-suldati. U bdejt biha. Ma għamilt qed qabel speċi ma nibda rid nara jekk hux possibbli. U sibt kien itkassar tal-Extreme Effects u staqsejtu qedtlu kien, qedtlu għandi din l-idea, qedtlu x'taħseb. Kienet kif sema speċi x'għandi f'moħħi aktar ġennin għax qalli l-istra, qalli xejna, qalli li dejjem xtaqt nagħmel. Għalliwa, għalli go ahead, għalli naqiet miegħek. U jisni minn hemmhekk boost jgħid u għamilt iktar kuraġġ. Però xena ta' battalja waħedha mhix biżejjed. U rridna noħolqu storja u kien hemm ħabib tiegħi kbir ħafna, Joe Navarro, u għedlu x'għandi f'moħħi. U bbildejna l-istorja flimkien biex speċi wasalna għal Dimetic. Kelli għajnu noħra ġifirmant Gianno Kenzel u Kevin Mallija. Jiġifieri il-film huwa maħdum Malta? Iva, kollu, kompletament. Batturi Ġermaniżi, però, hemm fih il-tlieta minnhom Ġermaniżi. Għax trid jkun aktar kredibbli għax hemm biex tagħmel film b'uniformi Ġermaniżi, ambjentat il-Ġermanja, u mbagħad b'lingwa Maltija jew bl-Ingliż titlef is-saħħa tagħha. U ddeċidejt li insib propjament l-ewwel ħsieb li tiegħi kien li nsib Maltin li jafu jitkellmu bil-Ġermaniż. Imma ġiet nies aħjar għax kienu Ġermaniżi. U sibt tlieta jgħixu hawnhekk u daħlu bruhom u b'jusimhom jiġifieri għalih u ħadu pjaċir. Il-plot, mhux biex naqbżu għax jienu Pier dan għad diskutejnieh, il-plot, ħalli anke taqtanna l-kurzita, inti bdejtu b'mod l-idea f'moħħok, imbagħad spiċċajtu mod ieħor. Ġifieri spjegħanna ftit fuq dil-plot kif bdiltu għali u x'kien il-plot oriġinali u kif spiċċat. Alright, mela, u il-main idea tiegħu kienet li jkun hemm żewġ soldati, enemies, u jsiru ħbieb issa. L-ewwel storja kienet li il-battalja orrajt il-Ġermaniż ħalluh warajhom wara l-intlaqat u telqu, semmek baqa l-istess. Però li ġara fil-bidu kien li l-British Medic jiġi minn wara jiżloq fit-toqba, il-Ġermaniż mill-qut idur bil-bajonetta u jolqtu. U jispiċċaw it-tnejn fil-ħofra. Ġbidnija kienet lesta sal-aħħar irid jgħidha u kollox. Però li ġara huwa li waqt li bdejt nidittja bdejt inħoss vojt. Isu m'hemmx minn dik il-battalja, dik il-konfużjoni, dak l-action, f'daqqa waħda l-istorja waqt flett. U bdejt nittika ruħi immens, u dabba niftaħ il-kompjuter, xidwejja, uff, kemm m'għandix appetit, u ħassejtu li mhux konvinċenti, għax minn x'in niltaqgħu. Sakemm spiċċa l-film, żewġ soldati ġew toqba, wieħed ħares lejl ieħor, it-tnejn bżgħu minn xulxin, daqgħu wieħed ħaboqgħa wiski u reġa' daħħal fil-but, l-oħra reġa' darlem, u ma ġbitniex. U reġgħet għajt l-atturi, qedtlhom ħudu paċenzja bija, qedtlhom għax it-tieni biċċa ma konviċitni xejn u reġgħinna tqajna. In the meantime, noħlom inqum bil-lejl kif ħandawwar l-istorja biex indaħħal
għax inti trid in-nies l-udjenza trid iġġielhom jemnu kif żewġ edewwa saru ħbieb ma tistax tagħmilha kif taqbad tgħid daqshekk ir-reali. U bdejt ngħid kif jista' jkun żewġ edewwa ma jaħmlux il xulxin ħajsru ħbieb. U naħseb dabbel noqgħod fit-tlieta ta' filgħodu qed tiewa. Qed tindaħħal it-terza persuna u hemmhekk daħal l-uffiċjal li ġi minn wara the medic. Dak għaf xi tlieta filgħodu ħsib fih. U qed teħe. Għad kollox sibt Ġermaniż ieħor it-tielet wieħed eħe li mal-ewwel ġi u kif ilbistu l-uniformi u qabad jitkellem bil-Ġermaniż qed lu jurin. U ġena tqajna. U ġbidna t-tieni biċċa li għalija kienet ħafna. Spiċċa. Issa u spiċċa. Li fl-aħħar meta l-Ġermaniż milqut kun qed imut isibu dan il-medik biex speċi tħassru u għenu. U waqt li t-dawwih, jiġi uffiċjal Ġermaniż minn wara li dan għadu jemmen li l-Ġermanja għadhom fl-aqwa tagħhom u għat hemm iċ-ċans. U jib il-Ġermaniż li qed mal-art iż-żgħir jipprova jikkonvinċih biex ma jisparalux. Però da determinatu u sparalu xorta waħda. Iż-żgħir, il-Ġermaniż iż-żgħir ma felaħx għal-deklazzjoni, juhu r-rajfil tal-Ingliż idur u jispara lilu, l-uffiċjal tiegħu stess. U hemmhekk jispiċċaw huma flimkien u fejdaw to black li speċi dak li jkun jgħid dasra. Miet. Rej, m'hemmx dubju li l-film spikka wkoll John New York għaliex għalihom dan huwa low budget. Però il-kwalità meta taraħ anke tikkomparah ma' xogħlijiet li nagħmlu aħna Malta, mil low budget xejn għalina. Kif nixxilek tirriżolvi? Kemm swieg dal-film? Mhux tant low budget għax kontili sena. Għalina mhux low budget għalihom. Eżatt, u għalija ġifieri ġej expensive ħafna. Għax kontili sena. L-uniformijiet, il-helmets, l-armi. U l-ħin li tiddedika ma tikkwantifikax. Eżatt, l-ħin l-ħares nagħmel not il-ħin tal-editing li għamilt xi 4 xhur sħaħ kuljum editing fil-kamra u neditja. Għamilna kalkolu bejnietna il-tqajna ma kienet kassar u daw l-kru. U ħdimni taqs li kieku. Kulħadd ħasemu kif suppost. U telat, ma rridx nemmen, telat 23,000 10,000 Maltin. Li huwa xorta però kif qed jgħid Pierre. Ġurnata kieku kellek il-Brad Pitt. Imqabbel. Ġurnata Imqabbel mal-budget. Mal-budget ta' film soħra, eżatt, u 11 minutes speċi. Issa daw il-flus kollha ħriġtha minti fil-fatt. Le, daw il-flus huma li kieku. Pereżempju, ġejt inti aktress, ħadt il-flus, ħafna minnhom ġew volontarja. Mhux ħafna kważi kollha. Spontani, anzi kważi ħsibtek ħatajla ħafna iktar. Le, sek ġiet għax il-kwalità hija vera sabiħ l-istess. Issa kif ħangawduh dal-film? Min kif ħajraħ il-poplu Malti? Għax veru tirbaħ l-awards barra u dan, il-poplu Malti kif ħajgawdi il-produzzjoni unika? Eħe, jiena tfajtu fuq YouTube, sawat, biex dak li jkun jaraħ, kull ma jikteb sempliċi, The Medic Malta. Kif jikteb The Medic Malta, ħajtla l-ewwel wieħed. Ferrajtu int, Pieru, dan. Għax ġast tikteb The Medic, ħajtla l-ewwel The Medic tad-dinja kollha u ddum tfittex, tagħmel Malta fuq wara u jiġi l-ewwel wieħed. Mat-time samlet il-link kien faċli. Iwa, dik ukoll. Naħseb dak l-unika mod li nuka. Proset, eh? Ġifieri ma l-ebda swali taċ-ċinema li lesti inkluduh press la qasir bħala anteprima. Il-verità ma pruvajtx, ma nafx, m'għandix idea, ma nafx lu. Vera missek. Problema li għandna f'pajjiżna mbagħad il-producer huwa wkoll id-distributur huwa kollox. Iva. Kelli għajnuna, ġifieri, kelli għajnuna ħafna mant James Vella Clark għal biex mexxieli l-gazzetta u l-medja. Rosa Bela li jenet nidem ġembi speċi biex tkompli s-saxħaħ il-prodott. Aħna ħana l-qumina u għek, defni għax. Nil-taqawada l-programmi ħor TVM, l-għadwa tajba.